Mijjiet huma maħsuba mejta wara li dgħajsa b'madwar 700 immigrant abbord inqalbet fil-Baħar Mediterran. Id-dgħajsa kienet ma' 60 mil mit-tramuntana tal-Libja qrib il-gżira Taljana Lampedusa. Bastiment merkantili lemaħ id-dgħajsa f'nofs l-ibħra Libjani għal ħabta ta' nofs il-lejl. Operazzjoni ta' salvataġġ tmexxiet mit-Taljani bl-għajnuna ta' patrol boats tal-Forzi Armati ta' Malta. Sa tard wara nofsinhar kienu ġew salvati ftit għexieren, filwaqt li diversi iċsma bla ħajja bdew jinġabru mill-baħar. Aktarx li meta l-immigranti lemħu l-bastiment resqu l-koll lejn ġenb biex isejħu għall-għajnuna. Dan wassal biex id-dgħajsa inqalbet. Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat u dak Taljan Matteo Renzi tkellmu għal madwar kwarta permezz ta' telefonata u appellaw għal summit Ewropew urġenti. Infatti Ministri Ewropej mistennija jiltaqgħu biex jiddiskutu l-immigrazzjoni fil-Mediterran. Il-Prim Ministru Malti tkellem ukoll mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker, il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk u l-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz. Il-President Franċiż François Hollande iddeskriva l-aħħar avvenimenti bħala l-ar diżastru li ra l-Mediterran u saħaq dwar it-tisħiħ fil-ġlieda kontra min jitraffika l-bniedem. Irreaġixxa wkoll il-Papa Franġisku li appella biex isir dak kollu possibbli biex inċidenti bħal dawn ma jerġgħux isiru. B'ton ta' niket fakkar li l-immigranti huma umani u bħalna jixtiequ l-kuntentizza f'ħajjithom. Dan kien it-tieni appell tal-Papa f'inqas minn 24 siegħa. Aktar kmieni appoġġja l-appell Taljan għall-intervent mill-Unjoni Ewropea. Is-sena li għaddiet l-operazzjoni ta' salvataġġ fuq il-Baħar Mare Nostrum waqfet minħabba nuqqas ta' fondi Ewropej. Bħalissa l-Unjoni għaddejja b'operazzjoni Triton li hija aktar limitata. Mill-bidu ta' din is-sena 1000 immigranti ieħor aktarx miet fil-Baħar Mediterran. Il-ġimgħa li għaddiet l-Italja salvat mal-10,000 immigrant.